Wara l-intem il-perjodu ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-politika nazzjonali taż-żgħażagħ għall-għaxar snin li ġejjin bl-isem Towards 2030. L-mistennija titnieda fl-ewwel kwarta tas-sena d-dieħla daħlu 61 sottomissjoni minn entitajiet u msieħba soċjali differenti. Dan intqal waqt l-Kwalità rendikont tal-proċess li se jara lil pass li jmiss u wieħed tat-tħejja tad-dokumenti finali li se jkun imsejjes fuq dak li ħareġ mill-proċess tal-konsultazzjoni pubblika. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Julia Farrugia Portelli. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport, Rikreazzjoni u Organizzazzjonijiet Volontari Clifton Grima kif ukoll il-Kap Eżekutiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Miriam Teuma. Il-Kap Eżekutiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Miriam Teuma qalet li din il-konsultazzjoni pubblika kienet differenti minn tas-soltu għaliex inħolqot pjattaforma diġitali li fiha jitresqu il-proposti. Ħloqna pjattaforma diġitali li jisimha l-Open fejn iż-żgħażagħ setgħu ħallu l-kummenti tagħhom u skont huma kif ħassew li għandha tkun il-Politika Nazzjonali taż-żgħażagħ huma esprimew ruhom fuq din il-pjattaforma u ħallewna il-messaġġi li aħna ġbarna kollha flimkien biex issa nużawhom għall-Politika Nazzjonali taż-żgħażagħ li se nillonċjaw is-sena d-dieħla. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima sqar li permezz tal-politika għall-għaxar il-Gvern qed jara li jistabilixxi politika realistika billi jinkludi l-opinjoni taż-żgħażagħ li jħallu marka fuq is-soċjetà tagħna. Permezz ta' konsultazzjoni pubblika morna għand il-poplu speċjalment ma' speċifiku għand iż-żgħażagħ biex naraw x'inhu maħsibijiet tagħhom. U xi ħaġa li hija ċentrali f'dan kollu huwa l-fatt li aħna nemmnu li iż-żgħażagħ għandhom bżonn lajnuna sabiex propju jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Min-naħa tagħha l-Ministru Julia Farrugia Portelli qalet li b'din il-politika se jkompli jissaħħaħ u jinbena s-suċċess li nkiseb f'dan il-qasam fl-aħħar 5 snin li għaddew. L-ilan tagħna huwa li issa mmorru għall-pass li jmiss. Id-dokument li jrid jiffoka fuq il-politika nazzjonali taż-żgħażagħ għall-10 snin li ġejjin, illi l-għana ħarit jew huwa li żgħażagħ ikunu iktar empowered li jkunu huma fiċ-ċentru tat-teħid tad-deċiżjonijiet. Qed nitkellmu fuq politika illi tkopri fiha żgħażagħ kollha bejn 13 u 30 sena.